L-odwa it-tajba u merħba bikom għal din il-polza ta' parteċipazzjoni għadħul fl-ewwel sena sekondarja għas Subien. Illum il-13 ta' April il-ħin għadhom kif daqqu id-9:30. Qed ninaqdu magħkom u intom segwuna mid-djar tagħkom sabiex nagħmlu din il-polza l-ewwel polza għaliex kif intom tafu fil-livell tal-Form 1 ikonna palza oħra għal nhar il-ġimgħa li ġejja li tkun il-polza tal-għażla. Dolodu nibdew billi l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna, wara nagħmel introduzzjoni u spjega tal-proċess li ħanimxu bih u wara nibdew intellaw il-polots waħda waħda. Nfakru li intellaw il-polots kollha. Dejjem tistgħu wkoll iċċemplulna jekk ikolkom bżonn fuq 79515491. Tajjeb, nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Bħalissa qegħdin fi żmien ta' wara lejt li fakkarna fil-qawmien ta' Ġesu Kristu li mhux biss inkoraġġina biex ngħixu ħajja tajba u taġid għall-oħrajn, imma wkoll li tagħna wkoll wedna il-ħajja ta' dejjem li tagħna permezz tal-mewt tiegħu fuq is-salib. Għalhekk aħna nirringrazzjaw lil Mulej li tant ħabna permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu li ħabna sal-aħħar qatra ta' demmu. Nirringrazzjaw ukoll tat-talim li huwa tagħna, tal-preżenza li huwa ħalla magħna fl-Ewkaristija u nirringrazzjaw tal-li jagħtina direzzjoni fil-ħajja tagħna. U nittamaw li din id-direzzjoni li aħna wkoll nimxu fuqha ngħadduha wkoll lil uliedna. Nitolbu kif għallimna huwa stess. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, nix fid-diġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Mela kif intom tafu dan il-proċess beda żmien ilu fil-ewwel xhur, anzi konnadna fis-sena l-oħra f'Novembru tal-2020 meta ppubblikajna ir-regolamenti u wara ftit ukoll daħlu l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju. Wara li daħlu l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju għall-aħħar ta' Jannar u fil-bidu ta' Frar intom stajtu tapplikaw għal din it-tieni fażi tal-proċess u qabel ma intom applikajnu aħna wkoll konna ppubblikajna ċirkulari fejn informajnikom kemm għandna postijiet ġewwa mimlijin okkupati permezz tal-ewwel kriterju. Hekk intom stajtu u għadkom tistgħu taraw sal-lum kemm offrejna postijiet fil-bidu skont kif huma pubblikati fir-regolamenti u tnaqsu dak in-numru ta' postijiet li ġew okkupati minn dawk ta' l-ewwel kriterju tajjeb u minn hemm kontu tafu u tistgħu tkunu tafu kemm baqa' postijiet available. Fil-fatt għandna mal-103 postijiet illum li l-ewwel 103 għandna 103 postijiet għal dawk li sa jieħdu sehem f'din il-polza tal-lum. Infakkar li dan ukoll magħhom eventwalment nhar il-ġimgħa meta għandna t-tieni polza se jiżdiedu wkoll it-tfal minn skola bla kontinwità u t-tfal li għandhom ġenitur tagħhom impjegat fi skola li m'għandix dħul f'din is-sena. Għalhekk in-numru jerġa' jiżdied ta' dawk li ħajieħdu sehem fil-polza nhar il-ġimgħa. Applikazzjonijiet illum għandna 173. U għalhekk meta 103 ħajieħdu sehem fil-tieni polza tajjeb u l-oħrajn jiddispjaċina jibqgħu fuq il-lista dina tal-ewwel polza jekk li jista' jkun però jitħassru xi postijiet xi ħadd ikun għażel xi skola jew ma jażilx skola, aħna nsejħu lil min ikun imissu minn din il-lista li ħantellaw illum stess u ma jkunx ipparteċipa fit-tieni polza tajjeb. Mela il-proċess tal-lum ukoll jibda issa billi intellaw dawn il-polots kollha 173 polza, 173 applikant. Intellawhom kollha
u nippubblikaw ukoll ir-riżultat ta' din il-polza sa għada fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Tkunu tistgħu taraw ukoll il-video ta' din il-trasmissjoni li qed nagħmlu bħalissa. Jiena nirringrazzja lilkom li qegħdin issegwuna, lill-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul, il-Nutar li qed isegwina magħna biex jiċċertifika li aħna qegħdin nagħmlu kollox tajjeb. Niftakru li din is-sena bħas-sena l-oħra m'għandniex il-preżenza tagħkom il-ġenituri, l-applikanti tajjeb. Soltu din il-polza konna ntellawha fil-preżenza ta' kull min xtaq li jiġi, għalkemm konna nittrażmettuha wkoll u kien hija xi ħaġa li intom issibu ħafna komda li tarawha wkoll minn fuq l-internet, però kif tafu minħabba ċirkustanzi li ninsabu fihom tal-coronavirus ma jistax ikonna l-pubbliku preżenti. Dawk huma l-informazzjoni essenzjali li xtaqt naqsam magħkom dolodu. Issa ħanatu bidu għal tluħ tal-polza, numru tat-telefon nerġa' nfakkar li huwa 7951 5491. Qabel xejn, qabel ma ntellaw il-polza il-kbira ta' 173, għandna polza żgħira ta' xi applikat ta' 4 applikanti li kollha applikaw għax għandhom ħuthom is-seminarju, però s-seminarju huwa skola mhux biss sekondarja manka primarja u it-tfal li kollhom fil-primarja fis-6 sena jitilgħu fil-Form 1. Dan ifisser li prattikament sakemm ma jitlaq xi ħadd ma jkunx hemm post vojta għal dħul fis-seminarju. Però xorta għandna 4 applikazzjonijiet ta' aħwa li għandhom ħuthom hemmhekk u jixtiequ li jibgħatu liż-żgħar hemmhekk ukoll. Ħantellaw il-polza bejniethom, ir-riżultat tagħhom ukoll jiġi ppubblikat fuq il-website fl-istess paġna tal-iskejjel tal-Knisja u sa nibdew billi ntellaw din il-polza ċkejkna ta' 4 applikanti. Ekku l-ewwel polza titla' issa. Wara din il-polza ntellaw il-polza l-oħra li kif għattilkom għandna 173 applikant. L-ewwel tifel li għandna f'din il-polza huwa dak li għandu n-numru 2362 u li jismu Giulio Massa. 2362 Giulio Massa. It-tieni wieħed f'din il-polza huwa dak li għandu n-numru 2652 Gabriel Tabone. Gabriel Tabone. It-tielet wieħed li għandna f'din il-polza għadħul fis-seminarju, dejjem jekk jibqa' xi ħadd ħassar xi ħadd u jinħoloq xi post vakanti, huwa dak li għandu n-numru 2690 2690 Saliba Kien. U r-raba wieħed li għandna f'din il-polza huwa dak li għandu n-numru 454 454 Falzon Matthew. Matthew Falzon 454. Dawn huma l-4 applikanti li kien għandna li għandhom ħuthom diġà fis-seminarju tajjeb u tellajna polza bejnietom biex hekk ikonna xi post vakanti ma rridux noqogħdu ntellaw polza dakinhar imma tkun diġà lesta u fil-każ naqbdu nsejħu lill-ewwel wieħed li tela llum. U l-ewwel wieħed li tela f'din il-polza huwa dak li għandu n-number 2362 Giulio Massa. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 2652 Gabriel Tabone. Dak li ġie t-tielet wieħed huwa Kian Saliba. U r-raba wieħed huwa Matthew Falzon li għandu n-numru 454 454. Ek tellajna l-ewwel polza bħalissa qiegħda ddur l-urna, nistedinkom dejjem issegwu l-urna li qiegħda fl-inset fuq l-iskrin tagħkom tajjeb, aħna ntellawhom 6-6 u wara fuq kull jew 5 u 5 u fuq kull paġna wara li ntellaw l-ewwel 10 jew l-ewwel 12 nerġgħu naqraw il dawk li jkunu telgħu. Għalhekk issa għandna l-ewwel waħda isa. U nibdew din il-polza li hija xejn twila teħdilna ftit tal-ħin, però naslu fit-tmiem tagħha wkoll. Ekku l-ewwel wieħed li ġie f'din il-polza
huwa dak li għandu n-number 5314 Weiler Matthew Joseph. 5314 Weiler Matthew Joseph. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-number 6387 Marwan Mallija. It-tielet għandna dak li għandu n-number 5652 Aiden Zammit. Wara għandna dak li għandu n-number 4067 Sherry Kyle. Wara għandna dak li għandu n-number 4375 Ryan Borch. Wara għandna dak li għandu n-numru ta' 6793 Vassallo Alexander Vassallo 6793. Wara għandna dak li għandu n-number 6278 Dan Kirkop. Wara għandna dak li għandu n-number 5111 Nick Spiteri. Wara għandna dak li għandu n-number 4253 Takeda Ian Shinode. Wara għandna dak li għandu n-number 6242 Jamie Abela. Kif għattilkom fil-bidu se nerġa' naqra dawk li kellna fil-bidu il-lista joqosna oħra, all right, sorry, skużawni, joqosna oħra biex naqdu żewġ paġni, dak li jmissu għal 4560 Mikallef Isaac. Wara għandna lil dak li għandu n-number 5039 Cohen James. Issa ħanerġa' naqra dawn li tellajna issa fil-bidu. U ħanibda mill-ewwel wieħed, ovvjament, li huwa dak li għandu n-number 5314 Weiler Matthew Joseph. Wara għandna dak li ġie fit-tieni post Mallija Marwane 6387. Fit-tielet post għandna l-5652 Aiden Zammit. Fir-raba' post għandna lil Sherry Kyle bil-number 4067. Fil-ħames post għandna lil-4375 Ryan Borch. Fis-sitt post għandna lil-Alexander Vassallo bil-number 6793. Fis-seba' post għandna lil dak li għandu n-number 6278 Dan Kirkop. Fit-tmien post għandna lil Nick Spiteri bil-number 5111. U fid-disa' post għandna lil-4253 Takeda Ian Shinode, u fl-10 post għandna lil-6242 Abela Jamie. Fil-11 post għandna lil-Isaac Mikallef bin-number 4560. U fit-12 post għandna lil-5039 Cohen James. Inkomplu bil-Polza, issa jmiss il-numru 13 li huwa ta' 6734 Grishti Gianluca. Wara għandna l-number 6384 Shiberas Braden. Bat għandna dak li għandu n-number 5341 Tonna Andriev Riccardo. Wara għandna lil dak li għandu n-number 4167 Jamie Borch. Wara għandna lil dak li għandu n-number 3716 Luke Muscat. Wara għandna lil dak li għandu n-number 6100 Farrugia James. Wara għandna dak li għandu n-number 4527 Borch Magri Isaac. Wara għandna dak li għandu n-number 1504 Borch Vella Kale. Wara għandna dak li għandu n-number 6538 li għandu n-number Borch Sean.
Waraj ħanna dak li għandu number 4883 Caruana Deandro. Dak li għandu number 3987 Caruana Kyle. Issa jmiss dak li għandu number 5705 Sammut Eman. Ekk għadna iftellajna 12 oħra, ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibdaw bin-numru 13 li huwa ta' 6734 ta' Gianluca Grishti. Fl-14 il-post għandna l-6384 Braden Xiberras. Fil-15 il-post għandna l-5341 Tonna Andreev Riccardo. Fil-16 il-post għandna l-4167 Jamie Borg. Fil-17 il-post għandna l-Luke Muscat li għandu number 3716. Fil-18 il-post għandna l-Farrugia James li għandu number 6100. Fil-19 il-post għandna l-dak li għandu number 4527 Isaac Magri Borg. Fl-20 post għandna l-Borg Vella Kale li għandu number 1504. Fil-21 post għandna l-Borg Sean li għandu number 6538. Fil-22 post għandna l-Deandro Caruana li għandu number 4883. Fil-23 post għandna l-Kyle Caruana li għandu number 3987. Fl-24 post għandna l-Eman Sammut li għandu number 5705. Issa nkomplu bil-Polza jmisna il-25 post ta' dak li għandu number 4954 Attard Nikolaj. U issa jmissu koll dak li għandu number 4694 għanna l-Kane Baldacchino u dan għandu uħtu li qed tapplika wkoll fil-Form 1, immaġina li huma twins. Issa għandna l-6513 li huwa Isaac Buġeja. Waraj għandna lil dak li għandu number 4477 Isaac De Bono. Waraj għandna lil dak li għandu number 3545 Kassar Din. Waraj għandna lil dak li għandu number 4027 Attard Alejandro. Waraj għandna dak li għandu number 6409 Kalleja Zain. Waraj għandna dak li għandu number 4294 huwa Muscat Miguel. Waraj għandna dak li għandu number 4805 Denzel Muscat. Issa jmiss li dak li għandu number 5850 Borg Maisley Elenco. Waraj għandna li dak li għandu number 672 Camilleri Jurik. 672 issa jmissna ieħor isa. Li huwa number 3541 Amato Andrea 3541 għanna 12 l-applikant oħra l-esti, għalek ħan irrepeti il-rizultat ta' dan is-set. Fil-25 post għanna l-Nikolaj Attard li għandu number 4954, fil-26 post għanna l-Baldacchino Kane li għandu number 4694, fil-27 post għanna l-Isaac Buġeja li għandu number 6513. Il-number fis-28 post għanna l-Isaac De Bono li għandu number 4477. Fil-29 post għanna l-Dean Kassar li għandu number 3545. Fil-30 post għanna l-dak li l-Attard Alejandro li għandu number 4027. Fil-31 post għanna l-Zain Kalleja li għandu number 6409. Fit-32 post għanna l-Miguel Muscat li għandu number 4294. Fit-33 post għanna l-Denzel Muscat li għandu number 4805. Fl-34 post għanna l-Maisley Eleno Borg
li għandu n-number 5850. Fil-35 post għanna l-Jurik Camilleri li għandu n-number 672. Fil-36 post għanna l-Amato Andrea li għandu n-number 3541. Issa ngħaddu għal 37 post, nibdew set ta' 12 oħra u dan għandu n-number ta' 5895 ċoffi Javin u dan għandu ħuħ li qed japplika wkoll fil-year 1. Wara għanna l-3857 Neil Zarb Camilleri li għandu l-ħuħ ukoll qed japplika però din id-darba fit-tieni sena kindergarten. Mbagħad għandna l-5414 li għandna l-Jake Vassallo. Wara għandna lil dak li għandu n-number 4305 Kane Camilleri. Wara għandna dak li għandu n-number 4220 Borg Mattias. Wara għandna dak li għandu n-number 4645 Kassar Gabriel Sui. Mbagħad għandna dak li għandu n-number 5614 Cole Zerafa li għandu l-ħuħ ukoll qiegħed japplika fil-Form 1 wieħed mit-twins. U hawnhekk għandna wkoll il-2690 Saliba Kean. Issa jmiss lil dak li għandu n-number 6728 Caden Grishti. Wara għandna lil dak li għandu n-number 5444 Gauci Michael. U issa jmiss lil dak li għandu n-number 5600 Jean Aquilina. Wara jmiss dak li għandu n-number 454 Matthew Falzon. Spiċċajna 12 il-grupp ta' 12 l-applikant ieħor u ħarlek ħanerġgħu nirrepetu r-riżultat ta' dawn il-grupp. Nibdew bis-37 post għandna lil Javin Ċoffi li għandu n-number 5895. Fit-38 post għandna lil Neil Zarb Camilleri li għandu n-number ta' 3857. Fit-39 post għandna lil Jake Vassallo bin-number 5414. Fl-40 post għandna lil Keen Camilleri li għandu n-number ta' 4305. Fil-41 post għandna lil Mattias Borg li għandu n-number ta' 4220. Fit-42 post għanna l-Sui Gabriel Kassar li għandu n-number ta' 4645. Fil-43 post għanna l-Cole Zerafa li għandu n-number ta' 5614. Fil-44 post għandu l-Kian Saliba li għandu n-number ta' 2690. Fil-45 post għanna l-Caden Grishti li għandu n-number ta' 6728. Fis-46 post għanna l-Michael Gauci li għandu n-number ta' 5444. Fis-47 post għanna l-Jean Aquilina li għandu n-number ta' 5600. Fit-48 post għanna l-Matthew Falzon li għandu n-number ta' 454. Issa inkomplu bil-posta u n-numru li jmissuwa dak li ġej issa. Fakkarkom li tisimawni kultant nirreferi għal dawk li għandhom ħutom qed japplikaw din is-sena, nfakru li f'dan il-każijiet skemmu possibbli japplika il-kriterju tal-aħwa. 5321 għandna lil Leon Muscat. Mbagħad għandna 6838 il-Calvin Kassar li wkoll għandu lil loħtu qed tapplika fil-Form 1. 6127 Kaskun Jake. 5864 Ajus Emerson. 4705 Kutajjar Kyle Liam. Sanna lil-4408 Jean Cilia. 4312 Cardona Matteo. 3682 Spiteri Daniel.
5128 għanna lil-Valastro Jean Tor. Bat għanna lil-3711 Gorman Sapienza Jake. 6398 għanna lil-Baldacchino Daniel Isaac. U issa għanna lil-6085 Castillo Keylon. Għanna gruppi ħor ta' 12 mela, u għanerġa naqra il-rizultat ta' dan il-grupp, nibdew mid-49 post, għanna lil-Leon Muscat li għandu n-number 5321. Fil-50 post għanna lil-Calvin Kassar li għandu n-number ta' 6838. Fil-51 post għanna lil-Jake Kaskun li għandu n-number ta' 6127. Fil-52 post għanna lil-Emerson Aġus li għandu n-number ta' 5864. Fil-53 post għanna lil-Liam Kyle Kutajjar li għandu n-number ta' 4705. Fl-54 post għanna lil-Ġan Ċilja li għandu n-number ta' 4408. Fil-55 post għanna lil-Matteo Cardona li għandu n-number ta' 4312. Fil-56 post għanna lil-Daniel Spiteri li għandu n-number ta' 3682. Fil-57 post għanna lil-Jan Tor Valastro li għandu n-number ta' 5128. Fit-58 post għanna lil-Jake Gorman Sapienza li għandu n-number ta' 3711. Fit-59 post għanna lil-Daniel Isaac Baldacchino li għandu n-number ta' 6398. Fit-60 post għanna lil-Keylon Castillo li għandu n-number ta' 6085. Issa inkomplu bil-grupp li jmiss, kontit najdilkom li japplika l-kriterju tal-aħwa, sintendi l-kriterju tal-aħwa japplikaw kol għax iridu jmorru fl-istess skola, jew tal-istess kongregazzjoni, jew tal-istess entità reliġjuża. Għanna l-4219 Mazzitelli Xejlon. Il-4463 Mikallef Lukas. Għanna l-5291 Dakov Elias. Għanna l-4024 Sherry Jack Javier. Bat għanna l-4012 l-Vella Daniel. Wara għanna l-6679 Zach Borch li għandu uħtu it-applika fil-Kinder 1. U għanna u koll l-3768 Pablo Mifsud. Wara għanna l-5403 Denzel Borch li għandu uħtu koll it-applika fil-Kinder 1. Wara għanna l-6166 Zach Asa. Wara għanna l-4832 Galia Matthew. Issa għanna l-4921 Kauki Mikael. U ekkit nispiċċaw gruppi ieħor li għanna issa l-6147 Luka Naudi. Sa nerġa' nirrepeti dan il-grupp ta' 12 l-applikant, sa nibda mill-61 li huwa ta' Mazzitelli Xajlon li għandu n-number 4219, 62 li huwa Lukas Mikallef li għandu n-number 4463. Il-63 li huwa Elias Dakov għandu n-number 5291. Il-64 Javier Jack Sherry għandu n-number 4024. Il-65 Daniel Vella għandu n-number ta' 4012. Il-66 Zach Borch għandu n-number ta' 6679. Il-67 għandu n-number ta' Pablo Mifsud 3768. Il-68 għandu l-isem ta' Denzel Borch 5403. Il-69 Zach Asa għandu n-number ta' 6166. Il-70 għanna l-Matthew Galia li għandu n-number ta' 4832.
Il-71 għandna lil Mikael Kawki li għandu n-number ta' 4921. Il-72 huwa ta' Luka Nawdi li għandu n-number ta' 6147. Issa jmiss grupp ta' 12 l-applikanti ieħor li se jitilgħu wieħed wara l-ieħor u għandna il-Luka Maxxena li għandu n-number ta' 6690. 4096 Alex Camilleri. Batanna lil 4689 Darren Zammit. Warajħanna lil 5202 Borch Grioli Janko. Batanna lil 5567 Vassallo Vella Zajak. Warajħanna lil 5375 Joachim Ajus. Batanna lil Jan Zammit 2484. Kane Caruana 2668. Caden Camilleri 4988. Mattias Zammit 4402. Isaac Sacco 3823. Mikallef Pulucino Zaiden 54536 u għandu uħtu għed applika fil-Kinder 1. Nerġa' naqra r-riżultat ta' daw 12 l-applikant, nibda mit-73 post għandna lil Luko Maxxena bin-number 6690. Fis-74 għandna lil Alex Camilleri bin-number 4096. Fil-75 post għandna lil Darren Zammit 4689. Fis-76 post għandna lil Janko Borch Grioli li għandu n-number 5202. Fis-77 post għandna lil Zajak Vassallo Vella li għandu n-number ta' 5567. Fit-78 post għandna lil Joachim Ajus li għandu n-number ta' 5375. Fis-79 post għandna lil Jan Zammit li għandu n-number ta' 2484. Fit-80 post għandna lil Kane Caruana li għandu n-number ta' 2668. Fil-81 post għandna lil Caden Camilleri li għandu n-number ta' 4988. Fit-82 post għandna lil Mattias Zammit li għandu n-number ta' 4402. Fit-83 post għandna lil Isaac Sacco li għandu n-number ta' 3823. U fl-84 post għandna lil Zaiden Mikallef Pulucino li għandu n-number ta' 4536. Issa għandna il-35 applikant li huwa 5369 Kian Mikallef. 6440 Vassallo Borch Caden. 5798 Lugenau Eric Miaj li għandu l-loħtu l-ħuħu kollet japplika fil-Kinder 2. Għanna l-6732 Mifsud Mattias. 3582 għanna l-Borch Joshua. Bat għanna l-6592 lil-De Giorgio Dale. Waraj għanna l-5584 Ohmer Castillo Jose Luis. Waraj għanna l-3740 Siciliano Matteo. Bat għanna l-5220 Attart Portugues Kai Xavier.
Bat għanna l-4627 Jake Xiberras. Bat għanna l-5840 Farrugia Kiron. U issa għanna dak li għandu il-number 5892 Greg Jacob. Ekk għanna grupp ta' 12 ieħor u nibda mill-85 applikant li huwa il-Kian Mikallef li għandu n-number ta' 5369. Fis-86 post għanna l-Kejden Vassallo Borġ bis-6440. Fis-87 post għanna l-Mihaj Erik Lungenaw bil-number ta' 5798. Fit-88 post għanna l-Mattias Mifsud li għandu n-number 6732. Fit-89 post għanna l-Joshua Borġ li għandu n-number ta' 3582. Fit-90 post għanna l-Dale De Giorgio li għandu n-number ta' 6592. Fil-91 post għanna l-Ohmer Castillo Jose Luis li għandu n-number ta' 5584. Fit-92 post għanna l-Matteo Siciliano li għandu n-number ta' 3740. Fit-93 post għanna l-Kai Xavier Attard Portuguese li għandu n-number ta' 5220. Fil-94 post għanna l-Jake Xiberras li għandu n-number ta' 4627. Fil-95 post għanna l-Kiron Farrugia li għandu n-number ta' 5840. Fil-96 post għanna l-Jacob Greg li għandu n-number ta' 5892. Issa ngħaddu għal grupp ta' 12 l-applikant ieħor u nibdew b'dak li għandu n-number 5330 Miguel Muscat. Waraj ħanna l-dak li għandu n-number 5621 il-Raul Vella. Waraj ħanna l-dak li għandu n-number 6421 Thomas Dyer. Issanna l-Dean Anthony Barbara Genovese li għandu n-number 4979 li għandu ħuħu kol qed japplika fil-Kinder 2. Warajħana l-6136 El Saadi Aberdem Abraham. 6286 Farrugia Edward Jeffrey. 6837 Magro Mason. 5295 Grigor Bukata David Mihaj. 4296 Kevin Psaila. 5514 Elias Aquilina. 3697 Arding Craig. 4742 Luca Leon Kalleja. Ekk għanna grupp ta' 12 l-applikant ieħor u se nerġgħu naqraw il-polza tagħhom. Fis-97 post għanna lil Miguel Muscat li għandu n-number 5330. Fit-98 post lil Raul Vella 5621. Fit-99 post Thomas Dyer li għandu n-number 6421. Fil-mid post għanna lil-Dean Anthony Barbara Genovese bil-4979. Fil-101 post għanna lil-Aber Raham El-Sadi li għandu n-number ta' 6136. Fil-102 post 102 għanna lil-Edward Jeffrey Farrugia li għandu n-number ta' 6286. Fil-103 post għanna lil Mason Magro li għandu n-number ta' 6837. Fil-104 post għanna l-David Mihaj Gregoire Bukata li għandu n-number ta' 5295. Fil-105 post għanna l-Kevin Psaila li għandu n-number ta' 4296. Fil-106 post għanna l-Elias Aquilina li għandu n-number ta' 5514.
Fil-107 post Craig Harding 3697. Fil-108 post għanna lil Luca Leon Kalleja li għandu n-number ta' 4742. Issa nibdew bit-12 il-grupp ta' 12 l-applikanti ieħor u li misna dak li għandu n-number ta' 4211 Dale Bonanno. U wara għanna l-4911 Dingley Giuseppe. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni numru 2229 Konrad Alexander. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 2616 Xwireb Sammut Jonathan. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni number 3608 Cilia Cody. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni number 3504 Kassar Rendrich Dalen. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 5057 Camilleri Turner Kai. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 6244 Craig Grek. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni numru 5831 Reese Vassallo. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 5996 Elias Portelli. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 3853 Kalleja Galja Eman Xilo. Joshajlo. Wara għanna dak li għandu number 2362 Massa Giulio. Issa għanna nerġa' nirrepeti r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 l-applikant, nibdew bil-109 li huwa ta' Dale Bonanno li huwa number 4211. Il-110 għanna lil Giuseppe Dingley li huwa number 4911. Il-111 li għanna Alexander Konrad li huwa number ta' 2229. Il-112 għanna lil Jonathan Xwireb Sammut li jġib il-number ta' 2616. Il-113 għanna lil Cody Cilia 3608 sewa li huwa 3608 Cody Cilia 113. Il-114 huwa Dalen Randich Kassar li huwa 3504. U bat għanna lil 115 li huwa Turner Kai Camilleri li huwa l-5057. 116 għanna lil Craig Greg 6244. Bat għanna lil 117 lil Reese Vassallo li huwa number 5831. Il-118 li huwa Elias Portelli li huwa l-5996. Il-119 li għanna l-Eman Xajlo li huwa Kalleja Galja 3853. U għambat għanna dak li għad fil-120 post l-Giulio Massa li għandu n-numru ta' 2362. Naddu għal-grupp ta' 12 oħrajn, tajjeb, u għanna l-4691 Aġus Caden. Wara għanna dak li għandu n-number 6055 Adam Paul Gallia. Wara għanna l-6180 Polidano Lucas. Wara għanna dak li għandu n-number 5337 Aġus Rocco. Batanna dak li għandu n-number 5554 Cortis Caden. Wara għanna dak li għandu n-number 6652 Bondin Caden. Wara għanna dak li għandu n-number 6317 Jif Mikael. Batanna l-5504 Zammit Denzen. Wara għanna l-5676 Isaac Zammit.
Wara għandna l-4316 lil Joachim Kutajjar. Wara għandna l-4760 Attard Luka. Wara għandna l-3746 Gallia Matthew. Bat għandna nerġgħu nirrepetu riżultat ta' din il-Polza. Nibdew bil-121 post għandna lil Kejden Aġus li huwa l-4691. Wara għandna l-122 li għandna lil Adam Paul Gallia bit-6055. Bat għandna il-123 li huwa Lucas Polidano bis-6180. Għandna wkoll il-124 Rocco Aġus li huwa l-5337. Il-125 li għandna l-Kejden Cortez bin-number 5554. Wara għandna il-126 li għandu l-isem ta' Kejden Bondin li huwa 6652. Wara għandna l-dak li għandu n-number 127 li Mikael Ġif li għandu n-number 6317. Wara għandna l-128 Denzel Zammit li għandu n-number 5504. Wara għandna l-129 li għandu l-isem ta' Isaac Zammit 5676. Il-130 Joachim Kutajjar li għandu n-number ta' 4316. Il-131 li għanna Luka Attard bil-4760. U bat għanna l-132 li huwa Matthew Gallia bil-number ta' 3746. Eksan komplu grupp ta' 12 l-applikant ieħor u l-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu n-number ta' 5593 Zammit Balgi Sam. Bat għanna l-6446 Magro Nil. Wara għanna l-5869 Balzan Mikael. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni numru 5222 Paċ Nikolas. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 3748 Mifsud Aiden Lee. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 6831 Ebeid Jihad għandu l-loħtu għed applika wkoll fil-Form 1. Wara għanna dak li għandu number 3618 Liam Buttigieg. Wara għanna dak li għandu l-applikazzjoni 6601 Nathan Grishti. Wara għanna dak li għandu l-numru 4208 Muscat Dean Diansen. For 311 Brinkat Zeon. Six 335 De Giorgio Mattias. 5954 Briffa Thomas. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dan l-aħħar 12 l-applikant. Nibdew bil-133 Sem Zammit Balgi li għandu l-applikazzjoni, numru tal-applikazzjoni 5593. Il-134 għanna l-Nil Magro bis-6446. Il-135 għanna l-Mikael Balzan bin-number 5869. 136 għanna l-Nikolas Paġ bin-number 5222. Bil-137 għanna l-Aiden Lee Mifsud bin-number 3748. Il-138 għanna l-Ġaħat Ebijad bin-number 6831. U bat għanna l-139 Liam Buttigieg bin-number 3618. Il-140 post għanna l-Nathan Grishti bin-number 6601. Bat għanna l-141 l-Diansen Muscat bin-number 4208. Il-142 huwa Zeon Brinkat bin-number 4311. Il-143 huwa Mattias De Giorgio bin-number 6335. Il-144 huwa Thomas Briffa bin-number 5954. Issa jmiss il-145
li għandu dan il-number. 6427 Karwana Konstantin. Wara għandna lil 5558 Teng Denzil Lee. Wara għandna dak li għandu number 5086 Borch Andre. Wara għandna dak li għandu number 4528 Vella Daniel. Wara għandna dak li għandu number 5187 Kassar Kian. $6083 Mifsud Nathan. 5715 Parnis Mark Anthony. 5613 Zerafa Conner għandu l-ħuħu kollet japplika fil-Form 1. Għanna l-2652 Gabriel Tabone. 6376 Denzil Mikallef li għanna l-loħtu qed tapplika fil-Year 5. Year 4, sorry. Year 4. 5507 għanna l-Cody Xkembri. Għanna l-1974 l-Leiden Kuxkir li għandu ħuħit japplika fil-Year 1. Dan kien gruppi ħorta 12 l-applikant, sa nerġa' nirrepeti il-riżultat ta' dan il-grupp u nibdew mill-145 li huwa ta' Konstantin Karwana li għandu n-number ta' 6427. Il-146 għanna l-Denzil Lee Tang li huwa number 5558. Il-147 huwa Andre Borch li huwa number 5086. Il-148 huwa Daniel Vella li għandu n-number ta' 4528. Il-149 għanna l-Kian Kassar li għandu n-number ta' 5187. Il-150 huwa Nathan Mifsud li għandu n-number ta' 6083. Il-151 huwa Mark Anthony Parnis li għandu n-number ta' 5715. Il-152 huwa Conner Zerafa li għandu n-number ta' 5613. Il-153 għanna l-Gabriel Tabone li għandu n-number ta' 2652. Il-154 għanna l-Denzil Mikallef bin-numru ta' 6376. Il-155 għanna l-Cody Xkembri li għandu n-number ta' 5507. U il-156 huwa Leiden Kuxkiri li għandu n-number ta' 1974. Naddu għadda l-Polza li jmiss li hija ta' number 5167 Jaden Bezzina li għandu uħtu għed tapplika fil-Year 1. 5383 Jaden Farrugia. 4965 Caden Grek. 4494 Isaac Duca. 6094 Luke Refalo. 3664 Michael Vassallo. 4666 Zach Frigieri. 5411 Floyd Kauki Leon. 3831 Pisani Ben. 2560 Christian Dalli. 6378 Azzopardi Duca Getro. 6628 Zach Buġeja. Ek għanna grupp ta' 12, għanna l-axar ftit ħankomplu ntellaw, wasalna lejn l-axar,
ħalli mbagħad naqra r-riżultat kollu sħiħ ta' dawn l-applikanti kollha. U l-applikazzjoni li jmiss hija ta' 5425 Kyle Falzon. Mbagħad għandna ta' 5699 ta' Vella Luke Elton. Mbagħad għandna ta' 4103 għandna ta' Jake Xiberras. Mbagħad għandna tal-5071 Isaac Kassar. Mbagħad għandna l-4003 Zach Mifsud. Hekk tellajna il-polots ta' kulħadd, kellna 173 polza, ħanerġa' naqra dawk l-aħħar applikanti, ħanibda mill-157 li huwa ta' Jaden Bezzina, il-5167. Il-158 huwa Jaden Farrugia li huwa l-5383. Il-159 huwa Caden Grek il-4965. Il-160 huwa Isaac Duka li huwa l-4494. Il-161 huwa Luke Refalo li huwa 6094. Il-162 għandna lil Mikael Vassallo li huwa ta' 3664. Il-163 huwa ta' Zach Friggiri tal-4666. Il-164 huwa Leon Floyd Kauki li huwa il-5411. Il-165 huwa Ben Pizami, 3831. Il-166 huwa Christian Dalli li huwa 2560. Il-167 huwa Jetro Azzopardi Duka li huwa 6378. Il-168 huwa Zach Buġeja bis-6628. Il-169 huwa Kyle Falzon bin-number 5425. Il-170 huwa Luke Elton Vella bil-5699. Il-171 huwa Jake Xiberras bil-4103. Il-172 huwa Isaac Kassar bil-5071. U il-173 huwa Zach Mifsud bil-4003. Dik kienet il-polza ta' parteċipazzjoni għadħul fl-ewwel sena sekondarja għas-Subien. Nfakkar li kellna 173 applikant u minn dawn l-ewwel 103 se jieħdu sehem fit-tieni polza li aħna nsejħula l-polza tal-għażla li ħassir nhar il-ġimgħa u tibda wkoll fid-9:30 u tkunu tistgħu issegwuna mill-istess paġna tal-Knisja sewwa, knisja.mt. Infakkar li nhar il-ġimgħa f'din il-polza jiżdiedu wkoll l-applikanti li huma minn skola bla kontinwità, jiżdiedu wkoll dawk li għandhom ġenitur jaħdem fi skola tal-Knisja li ma jistgħux it-tfal tiegħu ma jistgħux jew tagħha ma jistgħux imorru fl-istess skola fejn jaħdmu huma. Dawn jitħaltu kollha flimkien daw 3 gruppi u jinħoloq polza, riżultat ġdid ta' polza li mbagħad skont ir-riżultat ta' nhar il-ġimgħa u mhux ir-riżultat tal-lum dak li jkun fil-iktar il-qudiem minn għalija fis-27 ta' April tagħmlu l-għażla tal-iskola tagħkom. Aħna mbagħad fil-każ nikdbulkom, nibatulkom email u nagħtukom aktar informazzjoni tajjeb. Nfakkar li saħada aħna ntellaw il-recording ta' dan it-trasmissjoni, ntellaw anka riżultat ta' din il-polza. Ir-riżultat ta' din il-polza anka dawk li ġew wara l-103, pereżempju l-101, 104, 105, 106, u forsi xi ftit oħra ma nafx sa jiġri, jekk ikun għandna xi ħadd li minn dawk li ħajħdu sehem fil-polza nhar il-ġimgħa ma jagħżil skola, aħna nsejħu lil kun min imissu minn din il-lista tal-lum tajjeb. Dan ma jsirx b'mod immedjat. Nixtieqkom iżommu quddiem għajnejkom li aħna għandna idħul fl-iskel tal-Knisja dis-sena anzi kont se ngħidilkom f'4 livelli. Imma din is-sena għandna f'5 livelli, ġifieri fil-livell tal-Form 1 għandna wkoll tal-Year 4, għandna wkoll il-Year 1, il-Kinder 2 u l-Kinder 1. U ftit ilu wkoll ħadd naħsib il-polot u dħul fl-iskel tal-Knisja f'Għawdex. Ġifieri dan il-grupp ta' tim li għandna u tal-uffiċċju tal-dħul fl-iskel tal-Knisja għandu ħafna xogħol x'jagħmel u rridu nqasmu x-xogħol wieħed wara l-ieħor għalhekk nitolbukom biex
tikkompatuna ftit u tieħdu ftit paċenzja u anke li kultant ma jiddependix lanqas minna imma huma l-ġenituri li jiddeċidu se jagħmlu bulidhom. Ġieli konna xi ħadd li l-ewwel jgħidilna li ħajbad it-tifel tiegħu fi skola tal-Knisja u jażillu skola, jgħaddi żmien u jgħidilna mbagħad li biddel il-ħsieb. Ġifri nistgħu jkun li għaddi żmien u aħna xorta se nsejħu lil min imissu tajjeb. Jien ma baqali xejn iktar ħlif nirringrazzjakom tal-li ħadtu sem u applikajtu għal dan dħul fl-iskel tal-Knisja tal-li segwejtuna, nawguralkom il-kol minn qalbi edukazzjoni mill-aħjar għal-uliedkom kollha. Nirringrazzja t-tim tal-Uffiċċju ta' dħul fl-iskel tal-Knisja, nirringrazzja n-notar li kien magħna u ħa paċenzja bina l-kol, nirringrazzja l-Wi Media tas-sapport tagħhom u l-uffiċjali oħra kemm fil-Kurja u anke fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.